Stqarrija bla preċedent mill-kumpaniji tal-gaming f'pajjiżna, stqarrija li tesprimi it-ħassib tal-protagonisti ewlenin f'dan il-qasam tant importanti għall-ekonomija ta' pajjiżna. Il-membri tal-IGEN, in-network li jirrappreżenta s-settur tal-gaming, iddikjaraw unanimament it-ħassib tagħhom għal mod kif l-aġir tal-ftit qed iħalli effett negattiv fuq din l-industrija f'Malta. Industrija li tirrappreżenta 13% tal-prodott gross domestiku tal-pajjiż. Fl-istqarrija tagħhom dawn il-kumpaniji qalu li fl-aħħar ftit snin u partikolarment fl-aħħar xhur u ġimgħat dak li seħħ kellu impatt negattiv ferm fuq ir-reputazzjoni tal-industrija tal-iGaming f'pajjiżna. L-istqarrija tispjega li numru ta' persuni b'karigi politiċi importanti kif ukoll uffiċjali għoljin foqsma regolatorji ġew implikati f'reati, bħud minnhom sansitra akkużati li kkonfoffaw ma' qatt ta' negozjanti kbar. Sa dan it-tant fl-isfond ta' dan kollu staqsejna lil Ministru Silvja Xkembri x'se jkun qed jagħmel b'mod konkret wara din l-istqarrija jibsa. Iżda l-Ministru irrepeta d-diska li l-istituzzjonijiet qed jaħdmu mingħajr ma offra l-ebda soluzzjoni għat-ħassib tal-industrija. Naħseb jiena qed inkomplu nikkonfermaw li fil-fatt l-istituzzjonijiet jaħdmu. Kieku naħseb jiena ma jaħdmux l-istituzzjonijiet, kieku llum medinx dik is-sitwazzjoni fejn dawn in-nies ovvjament fil-fatt hemm proċeduri wkoll fuq uħud minn nies li semmejt li jkunu qegħdin għaddejjin. Il-kumpaniji qed isostnu li l-aġir ta' dawn il-ftit qed jirriżultalhom fi spejjeż akbar għalihom, iżda wkoll komplikazzjonijiet ġodda fl-operat tagħhom, telf ta' negozju u ħsara kbira li reputazzjoni. Huma wedu s-sosten kontinwu sħiħ fl-investigazzjoni ta' dawn ir-rapporti u allegazzjonijiet, iżda komplew jisqu dwar il-bżonn urġenti ta' azzjoni ċara u deċiżiva biex ikun żgurat li ssir ġustizzja u li dawk ħatja jieħdu dak li ħaqhom skont il-liġi fil-waqt li jitneħħew immedjatament minn pożizzjonijiet importanti. Fl-istess waqt u fil-waqt li esprimew sodisfazzjon li l-istituzzjonijiet relevanti bdew jieħdu xi azzjoni, il-kumpaniji insistew li għad fadal ħafna xi jsir. Enrico Bradamante fissem il-kumpaniji l-kbar f'dan is-settur qal li kull min involut f'korruzzjoni u tixħim għandu jwieġeb għall-aġir tiegħu u jrid jingħata messaġġ ċar li juri li l-liġi tapplika għal kulħadd mingħajr biża' u favur.